Merħba u grazzi tal-li qegħdin issegwu dan il-8 podcast li nkunu qegħdin nagħmlu mal-membri dan huwa 19 il-podcast globali li nkunu qegħdin nagħmlu minn hawnhekk ġewwa Juventus Club Veramore Kirkara. Illum nkunu qegħdin intervistaw membru bħal netikom diħa tkun hija l-aħħar intervista mal-membri li ħajkonna għal dan is-sajf. Ħankunu qegħdin niddiskutu llum ma' Clint Magri. Clint, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina l-ewwel ħaġa. Tisedina daqsxejn fuqek Clint, kif inti l-ewwel ħaġa? Mux ħażin sissa, grazzi. Tajjeb. Kemm ilek issegwi l-Juventus, Clint, u forsi tgħidilna minn fejn nibtet din il-passjoni li għandek għall-Juventus? Mela, l-Juventus ili nsegwiha jiena minn wara l-World Cup tal-1991. Il-każ li jiena bdejt insegwi l-istorja tal-Juventus u sirt akkanit fuq l-Juventus kollu bil-saħħa ta' Roberto Baggio. Roberto Baggio kien il-player leader tiegħi ta' Juventus, u minn dak iż-żmien bqajt insegwi l-Juventus għal kull ħaġa li jagħmlu. Sewwa, kemm inti attenti klabb tagħna hawnhekk Clint u x'inhi l-isbaħ memorjali għandek hawnhekk ġo dan il-bini? Mela, bħala klabb ili nattendi hawnhekk jiena mal-ħafna snin, ma bażikament kont waqaft tal-ftit ma kontx qed niġi l-klabb, imma ovvjament imbagħad erġa' qbad. Issa qisu 4 snin li erġa' qbad sew fil-klabb. Bħala esperjenza sabiħa f'dan il-klabb hija ta' meta mort it-tur u kien xi ħaġa speċjali għalija. Ovvjament esperjenza li dħalt fil-ground tal-Juventus u ovvjament ċaġa kbira li ma nista' ninsiha qatt u ħafna looking forward li flimkien mal-kumitat u l-President li jerġa' iseħħ tur ieħor. Sewwa, iltqajt ma' xi plejers hawnhekk fis-sede kemm ilek tattendi? Iwa, iltqajt ftit ta' xhur ilu fis-sajf, f'bidu tas-sajf jiġifieri, u ma ġiex plejers antiki ħafna, Moreno Torricelli u Legratalia. Speċjalment nista' ngħid kienet esperjenza li ltqajt ma' Moreno sabiħa ħafna, tkellimna ħafna fuq ħafna snin antiki ta' meta ngħaqad ma' Juventus u ħafna fuq plejers, bosta ta' plejers oħra. Kienet ħaġa sabiħa. Sewwa. Naqdu issa nixtieq naqbad daqsxejn fuq il-calcio mercato. Dan il-podcast ħakun qed idher fi 17 ta' Wissu u ifhimni sa dak iż-żmien jista' jkunu nbidlu l-affarijiet, però nitkellmu fuq issa, meta niffilmjaw issa. Xi grattati l-mercato s'issa, Clint, u għalfejn? Ħanejlek il-mercato s'issa jiena bħala merkat sodisfatt ħafna. Għall-ewwel biex inkun onest dak kulħadd l-opinjoni tiegħu. Immorru fuq l-ewwel l-akkwista Di Maria. Di Maria jiena bqajt ninsisti u bqajt ngħid li kien overrated player. Istra? Max wan ta' żmien tu ma qbilx li ħajħu dik is-somma għal sena kuntratt li tkun dispjaċir ħafna kbira li dan il-plejer jaqbad magħna ġifieri u jagħmel taħroġ sena sabiħa wara sena jitlaq, indika li hija weġa ta' qalb. Jiena xtaqt li jitina sentej kif kien għamel Carlitos. Sewwa, u overall allura xi grade ittieħed minn 1 sa 10 għall-mercato s'issa. Mhux b'Di Maria biss ovvjament bil-plejers kollha li ġew. Ifhimni minix ħanejja nagħti ten, ovvjament. Għax tfadal xi jsir. Għax tfadal xi jsir, però intih 7-8. Alright, okay. Maħniex il-bot laqqas. Sewwa, inti semmejt il-Di Maria, nixtieq niddiskuti daqsxejn iktar issa miegħek l-akkwisti ġodda li għamilna li huma konfermati s'issa, sewwa. Semmejt il-Di Maria, ħadna l-Bremer, Pogba u ovvjament illum li qegħdin nifilmjaw isu ħajġi konfermat Kostic ukoll. Sewwa, x'inhu l-opinjoni tiegħek fuq dawn il-plejers li għadhom kemm ġew issa minn dawk li semmejtlek? L-ewwel ħaġa fuq naqbżu għal fuq Pogba. Pogba kienet xi ħaġa mistennija minn tant supporters u ovvjament anke d-diriġenza xtaqetu, xi ħaġa sabiħa li Pogba aċċetta il-familja tagħna ta' Juventus. Ħadd ħafna pjaċir ġifier kif rajt dik l-azzjoni kif beda jilgħab, imma
Sfortunatament l-inġeri inkwetatna naqa fuq Pogba, però fiduċjuż xorta fuq Pogba, ħafna. Immorru fuq Bremer kienet ċaġa sorpriża ħafna, għax kont tajt qalbi. Lili? Iva, kont tajt qalbi, ħana li kella laqtajt qalbi, għax l-Inter kienet qeta ħafna b'saħħa fuqu, u ovvjament hemm Morata b'saħħtu bħala diriġent għax titkellem li ju. U għed dana mux ħanġibuħ. Ovvjament tifimni l-Juventus kienet kella staġun ikra, ovvjament bħala finanzjament ma tantx daħlet daqs. Kim konna mdaħlu. Fini, tara delikt ġibremer ġifri flus investejwum fiq. Eżatti, ma xorta nibqanit bħala finanzjament ma ġibniex bħal meta konna qegħdin noħdu ċertu titles. Dis-sena kienet. Xekkom tukul flus iktar. Naħseb li fejħat mur Clint, l-lura fi żmien ma' Fredi, ħassejt li hemm snin ta' ma' Fredi dik is-sena. Anyway, issa staġun magħluq. Rigward imbagħad imorru fuq Kostic qiegħed ħafna looking forward, jiġifieri għalih. L-istessin, jiġifieri. Kostic huwa plej li jiswina ħafna u nemmen li jekk id-diriġenza fl-istess u koll Allegri tih iktar saħħa, dal-plejer nemmen li tkun ċaġa kbira fuqu. Sema wis. Issa, għalmet ngħidu nifilmjawh isu lejn l-10 ta' Awwissu dan il-podcast. Implements li qegħdin jissemmew, eżempju Rabiot qed jissemma li ħajsemmu mal-Manchester United u flok qed jissemma Paredes, u mbagħad qed jissemma ħafna wkoll Depay li jaff jiġi ħajkun is-sostitut ta' Vlahovic. X'taħseb minn dawn l-kwisti jekk isiru? Taqbel magħhom ma taqbilx għaliex? Ħanejdlek Rabiot, ħanibdew fuq Rabiot. Rabiot jiena bdejt nara ħafna affarijiet li ħajnaqaf ma' United u x'ħajġu mhux ħajġi fuq Rabiot. Rabiot jiena għaw ħafna forsi minn mhux ħajqbel miegħi, però Rabiot kien plejer kont inħoss li għandu potenzjal. Rabiot kont nara jiena jiġri fil-ground kien b'saħħtu, waħda li kienet tinkwitana ħafna biss fuq Rabiot li jiffawlja. U hemm ġiebni fi żmien lura in-90s 2000 Paolo Montero, dika qisna l-istess sistema. Però Rabiot jiena nemmen li kellu potenzjal xorta ma' Juventus. Kont bieħu jew kont iżommu? Ifimni, ħanajlek hemm ma kontx inneħħieħ. Issa ngħidu ovvjament għandu waħda barra. Is-sostitut tiegħu jaf ikun Paredes. Segwejtu ma segwejtux taħseb fuq? Paredes joġobni jiena, però ma naħsibx li ħadkom mhux ħajkollu dik is-saħħa potential bħal Rabiot ma' Juventus. Biex qed ngħid ħajkun ħażin jiġifieri biex inkun qed kollox, però naħseb Rabiot iktar b'saħħtu fil-ground. U Depay? Depay ħanejlek ma' Barcellona kont naraħ naqaslu. Jiena looking forward ħafna biex naraħ jekk jiġi Depay għax b'saħħtu, fiżiku, jiġri u kapaċi ballon jagħmlu. Ma inti nkwetani wkoll li ma' Barcellona ma kontx qed naraħ qisu fuq il-100%, forsi bħala ġenejlek opinjonijiet hawn min jaqbel u min jaqbilx jiġifieri. Ta' min jgħid ukoll li mal-Barcellona ma laħawhomx ma marx fl-aqwa żmien tagħhom mal-anqas. Naraw il-Barcellona ġifieri x'qegħdin jagħmlu għandu problemi finanzjarji kbar. Tkun kuntent però jekk jiġi jew tpreferi xi ħadd ieħor għandek xi ħadd ieħor f'moħħok eżempju. Ħanejlek jiena dejjem xtaqt li baqa' Morata ma' Juventus. Morata kien il-bandiera ta' Juventus. Morata personali għalija kont nixtrih. Nibqa' sa ma nixtrih. Kont iġġustifika 35 miljun imma. Jien inġibu kont. Għax Morata kienet qalbu fil-ground. Jiena ħanejlek jiena Morata dik li joġobni u mal-wing labtajb ħafna kienet jagħmel l-irwol Mandzukic. Ma nafx jekk kienu tajtix ukoll inti. U kien jgħid qalbu vera kien ħobb lill-klabb, però mbagħad taħseb li r-rendiment tiegħu Morata fis-sens ta' assists, fis-sens ta' goals, kien jimmerda 35 miljun. Għax mbagħad ngħid, mhix kultant ngħid i wara jlissom żammihom, però mbagħad ngħid għal dak il-flus hekk vera jibqgħu jinsistu. Imbagħad ngħid le, dak il-flus ma ntieħx, naqbel hawnhekk miegħek, dak il-flus mhux ħanoħroġha. Però nemmen illi
kellu jkun hemm bil xorta fuq prezz fuq Morata li għax l-Atletico mhumiex kuntenti b'Morata. Ifni mid-dera kont se ngħidlek, anzi pjuttost mid-dera dan l-aħħar l-Atletico mhumiex qegħdin kuntenti li jbijawh mid-dera, għax fil-bidu tas-sajf kien hemm dik il-willingness min-naħa tagħhom li jinnegozjaw, però mbagħad meta talaq Suarez mal-Uruguay ma' Nazzjonali ma nafx ma' mar eżatt. Imma ovvjament irridu jżommu għax m'għandhomx imbagħad ponta ċentrali ġifieri jaf għalhekk ukoll imma. Issa naqilbu ftit fuq il-pre-season. Qabel bdejna niffilmjaw hekk li ma tantx tagħti sekka fuq il-pre-season. Per xi nixtieq naqbad punt fuqu. Il-ġudizzju tiegħek issa fis-sens tista' tgħid labna l-lok kollu b'żewġ players ġodda inklużi li kienu Di Maria u Bremer, għax ovvjament imbagħad Pogba sfortunatament weġġa'. Imma minat ta' riżultati, minat ta' ma nafx jekk rajt xi highlights inti tal-logħob. Highlights. Eżatt. Minat ta' prestazzjoni u riżultati mbagħad, kif tiġġudikaħ il-pre-season? Ħanejlek para prestazzjoni niġġudikaħ il-pre-season jiena kif qedlek il-friendlies jiena ma tantx li nidħol ħafna. Ovvjament nemmen li fil-friendlies iktar għandinati ċans jilagħbu dak iċ-ċertu players li għadhom ħajkunu ta' potenzjal. U dak mhux xejn fuqhom. Eżatti. Ovvjament meta rajt il-highlights u meta rajt dik id-diżastru tar-Real Madrid u tal-Atletico ġifieri kienet ċokkanti kbira ċ-ċinu ġej. Imma xorta bqajt fiduċjuż ma naħsibx li ħadd affettwana xorta il-friendlies. Nemmen li xorta Allegri ħajkun kapaċi jmexxi it-tim dis-sena. Jiena ħanajlek, jiena tal-Atletico Madrid negrividat ma kellix ċans jew insegwi l-logħba jew qas nara highlights, però ċokkanti kif rajta. Erba' b'xejn nista' nassumi t-tip ta' logħba li labna sewwa. Ma' Real Madrid vera kont ħassejtni dawn dejjaq li verità kienu il-ħin kollu fuqna ir-Real, però mbagħad tara l-ewwel ħaf, eżempju l-ewwel ħaf tal-Barcellona, kien hemm sinjali tajbin ħafna mit-tim. U għalhekk niġi għall-mistoqsija oħra, x'taħseb li ħanaraw, it-tip tal-logħob li ħanaraw, x'taħseb li se jkun? Ħammorru għall-logħob bilanċjat li rajna ma' Barcellona fejn konna bżonn nattakkaw niddefendu, jew inkella kontra t-timijiet superpotenzi fl-Ewropa se ngħidu Real, Atletico, ħajrġgħu jidħlu flura f'għoxortom il-plejers u Allegri jilab b'mod difensiv anke jekk għandu dawn il-plejers issa jkollu postage Di Maria u jista' jkun il-Depay ukoll għandna talent quddiem jekk jiġu dawk il-plejers tal-bliħa li jgħin ħajkun hemm deb tajba. Taħseb li Allegri xorta ħajbqa' jilab mill-filosofija u mentalità tiegħu. Ħanejlek ħankellem fuq Allegri. Allegri huwa coach li ħabbejtu ħafna u għadni nħobbu mal-Juventus issa u ħafna nies nkritikah, ħafna supporters u ħafna kummenti li dejquni u ma rridx inkompli nara. Irridu niftakru li Allegri meta ġie ma' Juventus ta' sehmu tajjeb. Irridu niftakru meta Allegri kien jaf li ħajkun hemm il-problema f'nofs ta' ground, id-diriġent ma tax kasu. Irridu niftakru illi Allegri ħalla sinjali xorta tajbin qabel ma telaq apparti li tlifna dak il-xismu ta' Champions League kontra l-Ajax. Tara xorta ħadna s-Super Cup, kont kuntent, kienet l-ewwel sena ta' Ronaldo u ħadna l-League. L-iżbal li kien saret illi id-diriġenza qabdet u neħħet l-Allegri kienet ġiġa fottet is-sistema tal-Allegri fit-tim. U jiena nemmen illi li kieku Allegri baqa fis-sena 19,2000 il-Juventus naħseb kien ħadd komplet avvanza. Istra naħseb hekk? Jiena kelli fiduċja kbira u ngħid li kieku baqa Allegri hemmhekk noqsegħan kellu jitranġisset anke bħala players. Anke dik il-ħaġa ħammur fuq Ramsey kieku naħseb kieku kien hemm Allegri ma kienx jersaq lem Ramsey. Imma issa femni li jemmem kif nitkellmu li jemmem u rridu nħarsu quddiem. Però ħanaqalbu għalissa fuq il-kas tal-Ewropa di waħda li aħna għandna bżonn navvanzaw, ninsistu ħafna fuq l-Ewropa għax it's time li aħna li Juventus irridu nagħmlu ħoss tajba fl-Ewropa.
Allegri ma jistax issa ovvjament jibqa' b'dik il-problema li niddefendu, niskurjaw go u nibqgħu niddefendu. Le, inkompli nilgħab. Għandna bżonn. Però minix xorta happy fuq wara, id-diviża minix happy biha. Ġifieri rranġajna ħanirranġaw fuq quddiem. Nofs il-ground ġejjin mhux ħażin, ġejjin ukoll, però fuq wara hemm xorta question mark. Għata trid titranġa fuq wara. Għax jiena meta bdejt nara il-friendlies u rajt il-każ li beda jiġri id-dig, pereżempju bħal immorru Dembélé, labbija d-diviża. Mhux hekk? Labbijax, għajt. U għawet. Anka Morata. Anka Morata nnifsu. Għawet. Ġifieri biex aħna il-pakket ikun kollu tajjeb dis-sena fit-tim, irid ikun hemm fuq wara tajjeb, sostituzzjoni tajba kif suppost, fuq quddiem is-sostituzzjoni li għandha tkun tajba u speċjalment nofs il-ground. Nofs il-ground hemm il-plejers bil-ġuħ biex jiskurjaw, mmorru fuq Vlahovic. Ħafna nies qalu ġie Vlahovic u ħammorru ħaniskurjaw. L-istess problema ta' Ronaldo, Vlahovic ma sabx il-plat. U għandu l-ġuħ għal-gos. Sewa wis, Clint, naqbel miegħek li ovvjament isu fin-nofs u fuq quddiem ġejjin, però fuq quddiem issa baqa'. Fl-opinjoni tiegħek għandna tim aħjar jew kif konna għar bisa l-oħra x'taħseb? Le, it-tim qiegħed tajjeb dis-sena. Kif qegħdin nitkellmu, il-pakkett irid iktar ikun komplut, però le t-tim qiegħed hemmhekk. Ovvjament issa ġej lura Chiesa, jekk il-Babbi irid f'Ottubru jiġi lura Chiesa, jiġi lura Pogba, jiġifieri le t-tim qiegħed kuntent bih. Aħjar minn tal-istaġun qabel 100% ġifieri u anke mill-istaġun ta' qabel meta kien hemm Ronaldo. U taħseb imma mbagħad id-difiża aħjar jew? Fimni d-difiża mhux qed ngħidlek qiegħda aħjar u lanqas qiegħda, però qiegħda fin-nofs. Ġifieri fejn konna bqajna tajli? Id-difiża fuq wara għadha mhux 100%. Għax eżempju jiena lija Bremer ġie flok Delict u għalija minna step up għax Bremer fis-Serja A, għandu aktar esperjenza ġibba minn Delict eżempju. Tirli għadu la Champions League, però xorta. Umbagħad però talaq Chiellini u Gatti li baħar jaqsam, ħalli għalli għandu potenzjal, però baħar jaqsam minn naħseb minn Chiellini għal Gatti jiena. U batem mill-left back Sandro nixtieq nagħmel parentesi fuqha li jiena li jiddeludi wara sena u d-diriġenza isom ma jridux jibluh dan il-left back. X'inhu l-opinjoni tiegħek fuq Alexandro? Fuq Alexandro l-opinjoni tiegħi jiġi fil-bankina tar-riserv u nagħti ċans il-Pellegrini. Pellegrini huwa plejer ta' potenzjal, ħadd gost narah l-istaġun li għadda, ovvjament konna dejjem niġi għaddejjin. Joġobni Pellegrini bqa' insisti u konsistenti ħafna fuq il-ballun. Ma nneħħiex il-Alexandro, però nħalleh. Alexandro probabbli sena d-dieħla jitlaq xejn. Palma għalli għax qed nidderu huma l-diriġenza jalla ma jekk ma rridix tbijaw u aċċettax. Għax jaf ovvjament li sena d-dieħla jitlaq xejn u jgħidlek da imma. M'hemmx tagħmel. Pellegrini na nerġa' naqbis fuq Pellegrini. Pellegrini intiħi ċans u nibdih. Dejjem nibda l-Pellegrini. Ħajweġġa Pellegrini u ħajkun hemm ċertu lob u ndaħħal l-Alexandro. Però Alexandro li għandu iktar esperjenza ovvjament immorru għall-Ewropa huwa qiegħed hemmhekk. Però qabad immajna ovvja Alexandro. Ilu mill-qas 3 snin. Xejn lura mill-inqas Allura inti jekk insaqsi lilek fuq Pellegrini ti taqbel li Pellegrini jibda? Pellegrini fil-bidu tas-sajf konna smajna ma nafx kienx vera li rrid jitlaq ukoll għax ovvjament ma kienx qed jilgħab. S'issa għadu hemm. Lejna miluja fil-mija jiena Alexandro, kull min isegwi dan il-podcast u anke l-eventi li nitkellem magħhom, jafu li Alexandro jiena kieku ili li għannejtu għax onestament għamel sentejn tal-bliħ meta ġie Alexandro. Jitla u jinżel u jattakka u jiddefendi. Però issa xejn lanqas jiftaħ li jiġri għalija l-acceleration tal-qitlu, nasbu motivazzjoni tal-qitlu wkoll. Leġ fil-100% jiena Pellegrini jibqa' hemmhekk, jibda fl-Alexandro dan l-istaġun, ħalli mbagħad is-sena d-dieħla naħsbu biex anke upgradeja fuq Pellegrini.
Però bla dubju ta' xejn li Pellegrini naqbel miegħek hemmhekk li għandu jkun l-istarter. Il-Juventus għandha problema u nibqa' ngħidha forsi meta tisegwi dal-post ta' tem naħseb hawn min ħajaqbel minni. Kenna ħafna plejers żgħar ta' potenzjal u tajnihom kollha blom u kienu plejers li l-ġurnata tal-lum inħarsu lehom ngħidu x'għamilna bidejna. Bħalma ħajġi anke ta' Rabiot u nibqa' ngħidha li Rabiot jekk imur mal-Manchester United naħseb illi ħajjagħmel ħoss u ħanejdu x'għamilna bidejna wkoll. Ovvjament ħammur issa fuq storja oħra fuq plejer li joġobni ħafna fuq il-left wing huwa Vinicius Junior. Vinicius Junior 18 sena kellu meta bada mar-Real, tawh il-fiduċja, fdawh u llum tista' tgħid il-varur li għandu aħna ma taffordjax klaselk inna la tkun huwa Real Madrid. Żgur. Din il-kultura ta' l-tella tal-inżagħżugħ naraw f'ħafna timijiet mhux biss Taljani, eżempju, il-Liverpool jagħmluha kemm il-darba, il-Bayern jagħmluha ħafna, Chelsea jagħmluha. Anke l-United infushom, tgħid li jara fejn qegħdin il-United imma jagħmluha wkoll il-United jinvestu fiż-żgħar. U anke l-Milan jagħmluha ħafna, l-Inter mhux daqshekk, però aħna mbagħad aħna naspanna l-ar rekord fejn jidħlu players żgħar fit-top clubs tal-Ewropa ġifieri. U nibża li jekk kemm Fagioli jew kellha Rovella u anke Miretti, imma Miretti naħseb minn li jekk se jisbar diġà talaqlhom Miretti jew għadu xi ħaġa insomma. Nibża li min ma jibqax minnhom Fagiola u Rovella jispiċċa jinbih hekk mhux l-istaġun li ġejta wara. Dejjem hekk fil-verità diki hemm dak plejer tajjeb ħafna u għandu jkun hemmhekk fil-bankina tas-sostituzzjoni anke fl-Ewropa għax naħseb huwa tajjeb ħajkun potenzjal, però ma nistgħux nibqgħu nabbażaw fuq il-plejers il-kbar biss. Nemmen il-plejers żgħir jaf dik surpriża, nerġa' nsemmi Vinicius Junior, plejer ta' 18 sena beda u llum ara fejn qiegħed iġieli tagħh iċ-ċans. Tagħ il-fiduċja u hemm dis-sena jiswew xaqta ta' max bidera bħal mitnalek, jew wieħed minn Fagioli u Rovella ħajibqa'. Għamilu hekk beda jissamma issa fl-aħħar mill-aħħar xi ġie ma nafux. Li nafu li għadu kemm ġeddet Fagioli, ġeddet il-kota għal 4 snin oħra, u hemm Gatti ovvjament li ħajkun parti mill-iskwadra, ġifieri isu xejn ta' progress qed isir, imissa nistennew naraw. Naqilmu daqsxejn is-suġġett u nixtieq nitkellmu issa fuq il-lob li ġej. Bħalmet nafsit qabel, dal-votu sħajder ħatkun għaddit l-ewwel ta' Sassuolo, ħatkun għaddit, però mbagħad ovvjament ikun hemm lob oħra. Ħanibdew minn hawn. X'qed tistenna minn dan l-istaġun Clint? Fejn taħseb li ħanaslu bħala Juventus fejn taħseb ħajaslu u x'inhu l-minimu li għalik jitqies bħala suċċess dan l-istaġun? Mela, l-ewwel ħanitkellem fuq il-lig. Ħanibda mill-lig. Ovvjament mill-lig dis-sena qed inħoss li l-Juventus ħadkun hemmhekk, apparti li hemm ir-Roma qed tajba dis-sena, kienet surpriża kbira, hemm Milan tajba wkoll. Ovvjament imbagħad inkomplu bit-timijiet Inter, però ħanitkellem fuq il-Juventus. Il-Juventus nemmen li dis-sena ħadkun hemmhekk għalik. Ovvjament il-merkat li kellna kien merkat sabiħ ħafna. Mmur lura fil-1997, sorry, meta kellna merkat sabiħ fi żmien Zidane, Montero, Moruso, Boksic, Vieri u Luliano ġeddid dik il-memorja illi fuq dawn l-akkwisti li ġibna. U jiena qiegħed kuntent bihom, speċjalment fuq Di Maria ħajjejna ħafna dal-istaġun u ngħid illi ħajja ma rridux ħanoħdu l-lig, ma naqdux nfaqqawha, però ħankunu mattin it-tielet post fuq il-lig. Għax ovvjament nerġa' ngħid hemm il-Milan qiegħda tajba u anke Roma qiegħda b'saħħitha. U x'inhu l-minimu li tqis bħala suċċess? Issa ngħidu kemm lig u kemm Champions League. Ifhimni Champions League hija ifhimni għandi l-fidi fuq il-Champions League, però ma nistax ngħid illi ħadkun sta suċċess minn issa. Għax ovvjament hemm it-timijiet reġgħu hemm timijiet ta' livell kbar,
hemm timijiet ramaw ħafna, għandek is-City ramat tim tajjeb ħafna, ovvjament ma tistax tgħid xi jiġri wkoll. Għandek il-Bayern qiegħda tajba wkoll, għandek ir-Real Madrid jiena li hija dejjem hemmhekk u fuq li rajt l-istaġun li għadha skoprejt xi tfisser Real Madrid illum il-ġurnata. Fejn irdu naslu biex tgħid tagħmel minna suċċess tinsiex li fl-aħħar 3 snin lajna wara 16. Irdu naqbżuh fejn irdu naslu. Quarter semi fejn irdu naslu. Le, jiena laqqas quarter is-suċċess tiegħi at least naslu semi-final. Jiena dik is-suċċess għall-merkat li għandna nemmen li waħad tkun hemmhekk. Immorru fuq it-tazza l-oħra Koppa Talja għandi fiduċja illi nafu mis-suwa. Bħala ovvjament nerġa' fuq il-merkat li għandna nemmen li dis-sena jista' jagħti l-kastim mis-suwa u jista' jkun lil wkoll, però hemmhekk qegħdin. Jiena dis-sena nerġa' fiduċjuż ħafna fit-tim. Sewa, nitkellmu daqsxejn fuq il-lob li ġej issa. It-tieni logħba ħad tkun ma' Sampdoria away, mbagħad Spezia home, Fiorentina away. Dawk huma l-erba' logħbiet, l-ewwel erba' logħbiet ġifieri Sassuolo, Samp away, Spezia home, Fiorentina away. Issa, dawk huma potenzjal ta' 12 punt hemmhekk. Sewwa, it-3 punti ta' Sassuolo ma nafux inkunux ħadnihom għax qegħdin niffilmjaw qabel il-logħba, però bit-tim li hemm sewwa, kemm għandna nieħdu punti minn dawn il-logħbiet minn 12 għalik, kemm għandna nieħdu? Le, fem, bil-merkat u jekk issa di ta' Kostic seħħet, tista' tgħid li seħħet. Nemmen il-daw 12 punt għandna mis-suwa m'għaliex le. Minix qed ngħid li s-Sassuolo ħażin, għax is-Sassuolo mmorru l-istaġun ieħor rebħet kull aqwa tim. Milan, Juventus u Inter, ġifieri rebħitilhom. Ovvjament dik iġġibli daqsxejn dubji s-Sassuolo għax tagħtik isa dik in-naqa' kedda, imma mmorru lejn Spezja ma nipretendix tim bħal dan merkat b'saħħtu li għandna nitilfu ma' Spezja. Efhem draw ukoll fallimentari jkun 100%, jiena ma' Spezja rebħa bil-fors, naqqas draw, qas nimmaġina li nġibu draw. X'taħseb imbagħad minn Sampdoria away u Fiorentina away? Sampdoria nemmen li nirbħu tas-Sampdoria. Sampdoria mhux qiegħda b'saħħitha tista' tgħid is-sena. Sena l-oħra baħthom. M'hemm saħħa ta' plejers, jiġifieri, x'qed narmija ta' ġifieri, però m'hemmx dik is-saħħa ta' tim milli hemm dik il-fiduċja li għandna nirbħulhom ukoll. Fiorentina, it's a bit question mark, meta tgħid it's a bit question mark kif Fiorentina taf it-tikkedda kbira bħal l-istaġun li għadda rajnijom, ġifieri bħal diversi staġuni oħra. Dikka nemmen li jekk niġu draw magħhom naċċettaħħa x'il-Fiorentina hija naqa' konsistenti, apparti li taf toħroġ roba ħażina wkoll, però Fiorentina dejjem. Fiorentina away dejjem tkun dejjem diffiċli. U tinsiex il-Fiorentina huma rivali tagħna, ġifieri tinsiex għandek wara l-biċċa xogħol ta' ċertu players li ħadġew magħhom magħhom. Eżatt. Sewa Clint, niġu għall-aħħar mistoqsija qabel naqilbu il-sezzjoni u nibdew nikkonkludu bil-mod. Mela, biex nkun naf, jekk hemm xi players issa inti milli rajt fl-opinjoni tiegħek ukoll. Li rajt issa li għandhom ikunu dejjem mal-ewwel 11. Nafu li Allegri l-istaġun l-għadda kellu dan il-vizzju kellha ma nafx għalfejn jista' jkun mod tattiku per mhux dejjem ħadmet li jibda l-informazzjoni jibda l-players, sewwa. Però sa din is-sena hemm players li tgħid għandhom ikunu dejjem mal-ewwel 11 għandhom jibdew dejjem dawn. Ħanejlek hemm fuq il-goalkeeper, ħanibda fuq il-goalkeeper. Goalkeeper ovvjament bħalissa mxeżni ġara li ġara bl-inġeri, allura għandi fiduċja fuq Perin. Yes. Perin huwa goler ta' potenzjal joġobni, ovvjament qatt ma kellu l-esperjenza fl-Ewropa, ma daħat ma qabat jiġri mal-ewwel ovvjament. Iwa il-Perinu li nerġa' ngħid ħansemmija nibda dejjem Pellegrini flok Alexandro. Pellegrini huwa baqgħu plejer żgħir u jifraħetina logħba u konsistenti. Ovvjament għandek hemm il-komplement għandek il-Bremeru fuq wara wkoll għandek il-Gatti. Tibdil flok Bonucci Gatti kieku?
Iwa, ta' Jiena sa nibdih. Iwa. Bonucci forsi inti ħittina ħaf biex ma nagħmilx mal-ewwel il-Bonucci. Ovvjament huwa xjati, però dawn l-aħħar sentejn naqqas sew. Bonucci beżżani ħafna jiena għax biex jagħmel li xifaw fil-kaxxa pereżempju jiena dika tweġġani, speċjalment meta kontrajt il-pastasata ta' delete. Mhux hekk. Dika xokk kbira. Hemm ovvjament fimni bħala tim nemmen it-tim kif qiegħed issa kif ġabet ikkuntentat l-Allegri għandu jaħdem dik dat-tim li għandu suppost li għandha tkun. Bless b'dak tassemmi li ma semmejt li Di Maria. Di Maria jiena nemmen li kull logħba għandu jibda. Di Maria hija s-sena li l-Juventus għandu jitmaħħa tajjeb. U x'taħseb li ħajġib Di Maria fit-tim? X'ħajoffri? Fimni ħanejlek Di Maria ġa offra innaqal rajtu fil-friendlies ovvjament, bej passes, crosses. Nemmen illi ħajoffra ħafna chances ta' goals. Ovvjament, Vlahovic sab il-min ħajtimaw żgur. Jekk il-Bambin irid ħanġa nsemmi l-Chiesa, jidħol Chiesa, ħajkun hemm Chiesa wkoll, ġifieri. Di Maria nerġa' ngħidlek huwa l-kuċċaru tal-Borma. Jiena ngħidlek jaff tkun tiġri di jew jaff le, però għandi feeling jien li t-tim qiegħed jinħema din is-sena sewwa. Pero il-potenzjal kollu ta' dan it-tim li qegħdin naqdu issa, possibilment minus Di Maria ħanarawh il-staġun li ġej, tgħidli għaliex. Chiesa ħajkun ġej minn inġeri twila li naħseb li naraw il-full potential tiegħu jien wara l-World Cup, jekk mhux f'Jannar. U Pogba ħajkun għandi feeling jien bil-kemm se jilgħab. Tgħidli għaliex, jien għandi feeling ukoll li Pogba qed jagħmel ir-rehabilitation sal-World Cup, jagħmel il-World Cup jagħmel operazzjoni u għandu staġun barra. Jiena hekk nemmen, jalla ma tiġrix ġifieri u jtina l-lob kif għandu jtina, però jien hekk nemmen. Nemmen li l-potenzjal tal-iskwadra li qegħdin nibnu dan l-istaġun ħanaraw s-sena d-dieħla. Ma nafx iktar hekk għax anke il-plejers iridu jiġġeljaw flimkien. Ifhimni jiena f'dik il-każ tal-biċċa xogħol ta' Pogba qed hemm plejer missing kien laqas tegli ħana ġommor fil-merkat. Plejer question mark, Milenkovic Savic. Dak qiegħed question mark. Jekk hemm bżonn, iwa nixtrih. Jekk hemm bżonn inġibuh, jekk dil ħaġa ħanġu fiha li qed tgħid li Pogba jaf jagħmel staġun barra, ikonna nġibuh, ma nistgħux naffortjaw staġun ieħor merkab b'saħħtu. Ovvjament inseb nerġgħu ngħidu ġietna tajba għax ovvjament ġew free agent. Però xort għandek il-pagi għaddejjinu. Ovvjament jiena għattim li għandna dis-sena irrid li Juventus ikun hemm suċċess f'xi ħaġa. Għana nagħmlek l-aħħar mistoqsija żgħira. Jekk Chiesa ikun għadu mhux f'siktu 100% nafu li ġej Kostic ikun jista' jkun is-sostitut tiegħu sakemm jidħol lura. Pogba jiġi konfermat li ħajmel l-operazzjoni jkun barra. Fid-difiża tbaqa' xi ħaġa. Taħseb li f'Jannar il-Juventus għandhom jinvestu f'każ li jaraw li mhux jilħqu l-aspettattivi? Mija, għandhom jibdew jaraw issa. Anke jekk nefqu ħafna flus, nefqu ħafna enerġija issa fis-sajf. Bħalissa bil-fors il-Juventus iridu jkunu ħafna attenti fl-ulin tal-plejers, fl-ulin tat-tim, illi jekk ħanibdew l-istaġun, jekk nitilfu daw 12 punt u hekk ħajkun hawn dat tip ta' problemi. Ovvjament jridu minn issa ġaj taħlu l-affarijiet f'moħħhom, fim jibdew jistudjawhom. Għall-merkat ta' frar. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd għajn f'wiċċu. Eżatti. Imma kien hemm meta kellna majnejhom f'wiċċhom id-diriġenza meta kellna dak tinsiex kellna dak il-ġistaġuni ta' fallimenti, ma tawx kasa. Kieku meta ħadna s-Super Cup u l-Koppa Talja żmien Pirlo, irranġaw dik il-persentaġġi ta' nemmen li anke li kien imiss. U nemmen li Pirlo kien coach tajjeb mal-Juventus, nemmen li setaw taħt ċans ieħor il-Pirlo għax Pirlo mal-plejers vera kien kalm, però kienu jipprova jżommhom unit fl-istess film. Però Allegri għam xi ħaġa, naħseb Allegri jiena il-players tant kemm ittihom pressure li xi kultant ma l-luni ma tkunx qiegħda 100%. Immorru fil-każ ta' Ronaldo
kulħadd jafa ġifieri kemm Juventus, kemm is-supporters tajba, anke supporters mhux mal-Juventus. Huwa plejer ħanejdu egoist, nsemmu dik il-kelma, irid kollox fuqu. Dik Allegri ovvjament, dik Allegri waqaflu fuqha, però ma naħsibx li kienet dik il-problema li Ronaldo għax kien pereżempju bidlu Allegri biddel il-Ronaldo. Naħseb Allegri kollox inqa' ħafna disgwidi mal-plejers minn taħt il-kwinti. Nifhem jista' jkun ukoll ħadd ma jkun jaf eżatt qed jiġri behind the scenes bħal mettajt inti, jalla sa dan it-tim li qiegħed jinbena huwa skont xiri tal-Allegri u nimxu naraw minn hemmhekk. Mela, u dik il-parta diskussjoni hemmhekk, issa nixtieq immur għal 5 mistoqsijiet quick fire sejħilhom jiena nsemmihomlok jgħidhom kien inti kull ma tista' tgħidli iva jew le mbagħad niftħu b'xi punti minnhom. Mela, fiduċjuż intu tazza li nieħdu xi tazza dis-sena iva jew le. Dybala żball ħalli nitlaq. L-istess futbol monotonu taħseb li se naraw? Le. Hemm bżonn dem ġdid fit-tmexxija, ġifieri diriġenza. Diriġenza qiegħda tajba. Ġifieri le qed tgħidli. Ma naħsibx le. Allegri għandu jagħmel l-4 snin kollu tal-kuntratt? Għalissa jibqa' jew le? Le. Ma nibdew l-aħħar tnejn kienu interessanti. Qed li ma taħsibx li hemm bżonn dem ġdid fit-tmexxija. Rajt f'dawn l-aħħar sentejn, 3 snin li tajt għadni nemmen fid-diriġenza. Ħalejlek hemm id-diriġenza tal-aħħar 3 snin għad ħammorru fi żmien Paratici qed naqblu jew le. Żgur mhux hekk kienu għadu hemmhekk. Ħanejlek hemm Paratici naħseb jiena kien il-Juventus kien beda jaffiġa. Beda jaffiġa u baqa sal-aħħar jaffiġa. Wan l-iżbal meta qabatu mar ġab il-Sarri u s-sekkja l-Allegri barra, ovvjament ġab il-Ramsey, dak kien żball ieħor, jiġifieri dik ma qbilx magħha. Ovvjament il-każ ta' Ronaldo tlifna wieħed mill-laqba tad-diriġenza tista' tgħidha huwa Moratta. Ovvjament Moratta bil-press ta' Ronaldo konna nġibu ġiex 4 plejers. Ġifieri hemmhekk jiena dika kienu ilu jaqsaq. Mela talaq Paratici, daħal Cherubini flok u ġie arriva bene, però mbagħad eżempju Agnelli u Nedved baqgħu hemm. Ġifieri 3 minn 4 baqgħu hemm, għax baqgħu Cherubini, Nedved u Agnelli. U daħal arriva bene, dik li mhux dem ġdid iva vera. Però aktar il fuq issa qed ngħidu Agnelli innifsu, Nedved viċi President. Għandu jinbidel hemmhekk xi ħaġa? Ħanejdlek Agnelli ma naħsibx li għandu jiċċaqlaq minn hemmhekk le. Jiena Agnelli dejjem prova jagħmel xogħlu. Agnelli dawn l-10 snin 16 sena lilu mal-Juventus rajna ħafna ġid bih. Ġabna fuq ix-lidejn. Ġabilna ground, ġabilna kollox tista' tgħid. Le, ma naqbilx le. Jiena Agnelli nħobbu ġifieri u għandi fiduċja kbira fih. Immorru fuq Nedved ma naħsibx li għandu jiċċaqlaq le. Nedved ovvjament kien il-prijorità kbira ta' Juventus u tal-qalb u naħseb il-problema qatt ma kienet minn Nedved li bdiet ġejja daw il-problemi ta' ċertu. Ġifieri taħseb li kellu jinbidel tal-Paratici. 100%. Paratici ovvjament, morru Casta Suarez, ferma l-Mekkini u stlifna Suarez u komplejna nabġu le. Mbagħad qed li sibda diffiċli met li le ma taħsibx li Allegri għandhom li għamel l-4 snin kollha tal-kuntratt. Spjega ħili. Ħanejlek Allegri ma naħsibx li għandu jagħmel l-4 snin kuntratt l-ewwel biex nibda qabel kollox l-ewwel staġun ħanejdu Allegri ma sabx xejn sew għax tittara kollox ħlif Pastazata ma sabx Allegri, ovvjament dak li qalulu ħajtuh ma tawlux. Ovvjament morna fi frar ġibna l-Zakkarija u l-Vlahovic, grazzi ġifieri għall-Elka. Però Allegri jekk issa dis-sena ħajibqa' jaħdem dis-sistema jiddefendi biss li
aħna ma nistgħux nibqgħu naffordjaw bħala tim bħal dak kbir u b'merkat tajjeb niddefendu. Aħna rridu nkomplu nattakkaw sal-aħħar. Li tiddefendi iva ma mhux tiddefendi id-9 minuta tal-logħba, tibqa' tattakka sal-aħħar. Issa, jekk Allegri ibiddel is-sistema tal-logħb u Allegri jibqa' juri l-logħb sabiħ għaddit is-sena u għaddit sena oħra, xorti huwa nemmen illi Allegri ikun wasal, at least jaraq il-kuntratt, però ovvjament l-Allegri huwa xorta mbagħad ikun jasal biex naħdmu fuq coach ġdid. Sewa biss. Ma tissekkjaħx u ma nerġalejt, ma naqbilx illi. Jitlaq naturalment wara 4 snin. Eżatti, għax ikun wasal il-bidla mbagħad. Tajjeb. Kienet risposta mlaħma u maħsuba tajjeb ħafna. Nistgħu nagħlqu hemmhekk Clint. Grazzi ħafna tal-li l-qagħda sidina u tal-li kienet din id-diskussjoni ħabbiex ħafna nkellmek. Naslu għall-konklużjoni, ma nafx hekk għandek xi appell għal-Juventini, għal-membri tagħna fl-aħħar mill-aħħar u forsi jissemmi xi ħaġa li ma tkellimniex fuqha kif trid. Jiena bħala messaġġ li nixtieq nagħti speċjalment is-supporters kollha tal-Juventus għal Malta u l-membri kollha tal-Juventus Club Vera Amore, intkom priorità tal-klabb, jiġifieri, ovvjament fil-Juventus Club Vera Amore il-Kumitatu flimkien mal-President dejjem jagħmlu l-attivitajiet biex dal-klabb dejjem jikber, ikompli jikber. Mu ovvjament għal min ma jagħtux membru dejjem jiġifieri jiġi u jingħaqad mal-Juventus Club. Ovvjament l-aħħar qabel ma nagħlaq kollox ma nieħux gost qatt illi vera players, ħafna players ġeluk tiżbalja forsi jew tinħaraq, però xorta ma nikkritikawhomx, ma ngħiruhomx il-players għax daw fl-aħħar mill-aħħar qabdu l-flokk u libsuh. U dejjem għandna pjaċir bihom il-players, issa hemm players forsi minn ma jaqbilx miegħi kien hemm ċertu players li ħadd ma riedhom vera, imma fl-aħħar mill-aħħar xorta bħala supporters tal-Juventus xorta rridu ngħidulhom grazzi u nkunu onorati. Grazzi ħafna Clint ma stajniex nagħlqu aħjar. Dak il-klim sabiħ dak li taħna nirringrazzjakom tal-li segwitu dan il-podcast, dan l-aħħar podcast kien mal-membri, grazzi għal dawk li daħlu membri din is-sena u ħeġukom li tiġu tinkitbu membri magħna hawnhekk ħajkonna ħafna attivitajiet u sorpriżi għalikom matul dan l-istaġun. Aħna narawkom għall-logħba li jmiss kontra Sampdoria sa dakinhar, grazzi u fino alla fine. Ciao ciao.